Għalli kifint? La, edina u għifnejt il-soltu nirringrazzjaw l-Alla. Dak laqwa, ekku. Dil-cold shower xini, dil-cold shower. Ikun jistenna, ma. Eżatt, ok. Mela, illum ħan nitkellem fuq affarijiet mhux tas-soltu illi bihom nistgħu nistimulaw anka kemm naħarqu xaħam u forsi jekk naħarqu xew le għax minnu ħajtu dejjem bil-qiegħda bil-kemm jiċċaqlaq bil-kemm qed jaħraq. Allura anka tiskanta daw in-naqriet iż-żgħar xar wara xar, sena wara sena kemm jagħmlu differenza. Tajjeb, imma dik tax-xawer ħanħalluha Alla. Qabel xejn, mela hemm tipi differenti ta' xaħmijiet Stef. Differ interessanti, hemm il-white, hemm il-brown u hemm il-beige. Tajjeb. Għax hemm dawk ix-xaħmijiet li għandna bżonnhom u naturali. Pereżempju anke aħna niklu xaħmijiet li huma essenzjali anke għall-ħajja. Tajjeb, jiġifieri mhux kull xaħam huwa ħażin u mhux kull xaħam irridu naraw kif ħaneħilsu minnu għax hemm minnu li huwa essenzjali anke biex nibqgħu ħajjin. Tajjeb, jiġifieri fil-fatt anke bħala bnedmin aħna minn tal-inqas mara pereżempju irid ikollha 5% sorry, ta' ġisimha ġej minn xaħam u raġel jaffordi anka minn tal-inqas 3%. Ma daw qed ngħidu terġa' min ikun diġà vera lin ngħidulu ġifieri diġà jkun bil-kemm għandu xaħam. Imma anka minn bil-kemm għandu xaħam għandu x-xaħam. Għax di bħal tal-metabolizmu li semmejna illi inti ħadd m'għandu l-metabolizmu mejjed. Anka minn narawh ngħidu il-laħwa da per eżempju, kemm għandu xaħam żejjed, il-metabolizmu mu taħat mejjed dimet jgħadu ħaj. Biex naqra dejjem ikun hemm. Issa, mela, qabel xejn anke dak li ħansemmu llum huwa ġenerali, jiġifieri ma joġ bil-fors għal kulħadd, anzi dejjem nieħdu parir ta' tabib u ta' fiżjoterapista f'każ ta' uġieħ, f'każ ta' ikel inkellmu nutritionist jew dietitian. Imma hemm prattiċi sempliċi illi jekk aħna nidrawhom ta' spiss jew ta' kultant, aħna ħanaraw ħafna riżultati. Ħansemmu affarijiet li ġieli semmejna l-ewwel. Il-varjetà fl-exercise, jekk jien nagħmel dejjem l-istess moviment sef u dejjem l-istess pace, pereżempju dejjem naqbad daw iż-żewġ xemat, mhux ħanaqbadhomx ma inħassar l-ekset. Imma u dejjem noqgħod nagħmel l-istess ħaġa u ngħid ħanagħmel minuta sejjerek u dejjem l-istess, apparti li ħanixba mentalment. Il-fatt prinċipali l-iktar ħaġa forsi li ma rridux hija li aħna mhux ħanagħmlu progress jekk ħanibqgħu dejjem nagħmlu l-istess ħaġa. Imma rrid pereżempju flok dawk iż-żewġ xemat nibda nuża żewġ tifliex kien ilma, ħalli flok ma niflaħ nagħmilhom 60 sekonda nagħmilhom għal 45 sekonda. U mbagħad pereżempju nixtri par weights u nagħmel 30 sekonda. Ġifieri anke l-istess moviment eżatt, għax aħna ħanbidlu t-toqol. Eżatt. U ma t-toqol normalment ħajjinbidel anke il-ħin li nagħmluh, dan ħajjejna biex aħna nibqgħu mexjin il-qudiem. Mela l-ar ħaġa nistgħu nagħmlu għal progress għax da ħajkun frustranti ħafna huwa li jekk aħna nimmaġinaw li jekk ħanibqa' nagħmel l-istess ħaġa għal dejjem ħajibqa' jkolli r-riżultati. Isu ma nafx taqbilx miegħi, imma pereżempju għamilt ħabtan fil-għodu għandi dak 10-minute exercise għall-kora għall-abdominals u hekk. Kif bdejt nara li qiegħda komdu nagħmlu? Isu ġismek jidraħ ma jibqax jagħmel daqshekk effett u dejjem tiżid naqgħod challenge. Hux. Mentre għonet isek ħadd induna waħdek, isu taf li m'għadniex inħossha challenging, issa tifhimniex ħażin. Mhux kull darba li nagħmlu xi ħaġa rridu nħossuna qisha il-laħwa kemm mitqila, mhux il-każ. Imma jekk inti ilek tagħmel l-istess ħaġa, hemm bżonn li tinbidel. Mela biex nuża l-eżempju tiegħek Stef, xorta jista' jibqa' 10 minutes. Xorta jista' jibqa' core workout. Imma l-exercises li għamilt f'dak il-core workout importanti li jew jinbidlu l-ideali jew jitqalu. Mela kif semmejna pereżempju nistgħu nużaw weights sikka jitqal. Dejjem nieħdu parir ta' fiżjon somma eċetera f'każ ta' uġieħ. Imma anka fejn jidħol l-ikel, mela jekk jiena pereżempju ħanitfaħħa fuq illum niżen 90 kilo għal mod tal-kelma u nutritionist jagħmel li pjan tal-ikel. U imbagħad qed nara l-progress imma 85 weħilt. Mhux għax id-dieta ħażina, imma għax issa ġismi inbidel. Ġismi għandu bżonn issa forsi nżidu minn ximkien innaqsu minn ximkien ieħor jew innaqsu biss. Tajjeb għax din hija logħba wkoll ta' kaloriji kif ġieli semmejna. U laqgħet insemmu l-kaloriji. Tajjeb niftakru xi ħaġa kruċjali. Illi il-bniedem ħa jiġġudika minn ġewwa internament iżid ix-xaħam jew jeħlix minnu fuq metodu vera sempliċi. Jekk jien niekol aktar milli naħraq sef ħanżid il-peace li aktar xikun xaħam għal min speċjalment ma jitrenjax. Jekk jieħa naħraq aktar milli ħanikol, aktarx ħannaqqas l-iktar mix-xaħam. Skont, għax dan mbagħad hemm affarijiet iktar ikkumplikati, ma hija nżommu daqsxejn sempliċi. Eżatt. Jekk ħanikol aktar milli nitrenja ħanżid, jekk ħanaħraq aktar milli ħanikol ħannaqqas. Però x'se niekol ħajjagħmel differenza kbira.
U iktar ma jgħaddi żmien iktar joħorġu riċerki interessantissimi, Stef. Per eżempju, jiena u inti, jekk inti tiekol nofs li kelti jak tal-ġurnata minn protein, u jiena niekol kwart minn protein, imma jiena u inti, immaġina natnej per eżempju tal-istess ġeneru, it-tnejn nisa per eżempju, taħalli dak li kunet immin traġel u imara, ġifri jiena stess ġibt eżempju ħażin, ma immaġina tnejn nisa, sajjeb. U għal-bżon jiena u inti identical twins, ħalli kemm jista' jkun kollox ikun simili, tajjeb. Oħtok mux identical. Le. Le. Hemm sena bejni. Għasajlek inti oħtok. Mela, jina u inti da barsit nejn nisa. Insomma, parla jini ġifiri sini. Imma dak li kun ħana tolbu għadda xie attent għax senajt. Mela, jek jina u inti identical twin, Stef. U inti u jina ħaniklu l-istess ammont ta' kaloriji. Issa il-laħwa diġa tilifni. Mela ħan not kollox, ħan sammu għallum u koll. Imma ejja najdu jina u inti niklu l-istess kaloriji. Għax inti nofs dawk il-kaloriji ġejjin minn protein. Waqt li jiena kwart minnhom ġejjin minn protein, mela jiena b'xi mod ħadd iktar fats minnek jew carbs minnek, etc. Avolja b'kollox qed niklu l-istess kaloriji, inti ħataħraq aktar minni. Jekk inti bħali eżatt, jekk inti identical twin, għalfej. Għax il-proteini madwar 25% minnu waqt li proċessar il-ġisem jaħraqhom, jużhom. Waqt li l-oħrajn under 10%. Ġifiri, anka fil-proċess ta' jina kiltu l-oġġett waqt li qiegħed jgħaddi minn ġo ġismi tajjeb qabel ma mbagħad iż-żejjed anka nneħħuh jew imur xaħam, dak diġà qiegħed jiġi pproċessat. Tajjeb.